Mis-sena d-dieħla l-budget ta' pajjiżna mistenni jibda jitressaq qabel, dan biex Malta tkun konformi mat-talbiet tal-Kummissjoni Ewropea li tkun trid tanalizza fid-dettall il-budget tal-pajjiżi membri tagħha. Kien il-Prim Ministru li żvela dan meta ġimgħtejn qabel laqgħa tal-Kunsill Ewropew iltaqa' mal-membri fiħdan il-Music. Joseph Muscat fakkar kif il-budget ta' pajjiżna għas-sena d-dieħla ġie aċċettat mill-Kummissjoni Ewropea. Xi ħaġa li ma ġrax fil-każ ta' pajjiżi kbar bħall-Italja, Franza u l-Belġju. Il-Prim Ministru Muscat qal li għas-summit ta' dan ix-xahar it-tema ewlenija se tkun il-bżonn li l-Unjoni Ewropea tesperjenza tkabbir ekonomiku. Hawn Joseph Muscat esprima soddisfazzjon għall-fatt li pajjiżna esperjenza l-akbar tkabbir ekonomiku fiż-żona euro. Iżda tkellem dwar il-bżonn li jsir l-istess għal pajjiżi membri oħra. Dan għaliex dawn il-pajjiżi huma swieq importanti għal Malta. Għal daqstant il-Prim Ministru Muscat saħaq fuq il-bżonn ta' diskussjoni Ewropea fuq regoli fiskali li jindirizzaw l-evażjoni tat-taxxa. Madankollu saħaq li l-ebda taxxa mill-Unjoni Ewropea m'għandha influwenza s-sistema finanzjarja ta' pajjiżna. Fis-summit tal-Kunsill Ewropew se jkunu diskussa 300 biljun euro li se jkunu investiti bilan li jġibu fuq saqajja l-ekonomija Ewropea. Il-Prim Ministru żvela wkoll li diġà ġie identifikat proġett għal Malta minn dawn il-fondi. Għalkemm għamilha ċara li qed hemm il-ħtieġa ta' aktar tarif dwar il-pass il-qudiem.